Jum wara li ġie żvelat grupp ta' deputat nazzjonalista Tonio Fenek, grupp magħmul minn uffiċjali pubbliċi f'pożizzjonijiet mill-aktar sensittivi li kienu jgħaddu tarif intern, Tonio Fenek għażel li ma jaffaċċjax lill-ġurnalisti u jagħti spjegazzjoni. Minflok kienu l-viċi kapijiet Mario De Marco u Beppe Fenek Adami li jagħmlu konferenzi tal-aħbarijiet li ddefendew lil dawn l-uffiċjali pubbliċi. Iffaċċjati bid-direttiva 5 li tajt li fil-karigi tagħhom il-ħaddiema ma jistgħux jidħlu f'diskussjoni politika, speċjalment waqt il-ħin tax-xogħol, Fenek Adami wieġeb hekk. Qed tgħidu li daw setgħu jinjorawha din id-direttiva. Dak li qed tajt ma jirriżultarix. L-an tal-informazzjoni li kienu jgħaddu dawn il-ħaddiema kienet li jagħmlu ħsara lill-gvern, iżda Beppe Fenek Adami anki hawnhekk baqa' jiddefendi lil Tonio Fenek. Li niġġieldu l-ħażin u nesponu l-ħażin ma nkunx qed nagħmlu ħsara lil pajjiżna. Wara li ħareġ dan il-każ ta' spjunaġġ, staqsejna lil Mario De Marco jekk Tonio Fenek għandux jirriżenja. M'għandux jirriżenja Michael Falzon. Każ bħal dan huwa aċċettabbli għalik. Għajdilna x'inhu l-iskandlu ta' għajdilna x'inhu l-iskandlu.